Il-kumpanija Arriva li għal-sentej sħax kienet t-tuħsib il-trasport publiku f kella problemi gbar ta' dejn. Waqt il-program diset fuq xandir nazjonali, il-Ministru ta' Trasport Gjo Mitziqal, ma dawn il-sentej il-kumpanija Arriva kella dejn akkumulat ta' 68 miljon euro. Bil-ftajm l-intlaħa bejn il-gvernu l-arriva Malta, il-gvern ma l għal-dan id-dejn. Il-kumpanija kella madwar 68 dejn. Dan 68 miljon dejn għam t-tepa li għom l ariva Kli għom l-arriva. dejn ma kienxem iktar. Xie 68 miljon xafrit għom l-arriva? Iva l ariva għifiri għam t-tepa li għom l ariva Għifiri għat kli għom i u għahna mosse konna xaqsmu xej. Bil-ftajm il-gvern ħalassi tal-kumpanija u sej ħallass l-kredituri. Kull ma kienem kien propju kienem kredituri li għuma maltin, li li nafu zgull li 3 miljon euro kreditu u hemm xi ħaġa oħra li huma accruals li huma mhux ammonti sostanzjali li wieħed jitt jikkonfermahom tard fl-aħħar ħanejtek meta jiġu verifikati. Dak aħna li kien hemm bħala dejn aħna ma ħadna xejn. Aħna però l-assi ħadna l-assi. L-assi huma il-karozzi, il-park and ride, l-IT, ovvjament, u ħadna dak l-affarijiet jifri wieħed jista' jara li. ħadna l-assi Pero nerġanajt jien illi bħala dejn maħallasna xeħ. Is-situazzjoni finanzjarja tal-arriva kienet ila sejra ħazin sa minn deċembru tal-2012. Il-kumpanija kienet t-titlef ma l Euro kull xar. Min ħabba din sitwazzjoni finanzjarja għwera, l unikażla li kella l-arriva kienet li t falliment u l-pajis kien jispiċċa minna trasport publiku. Waqt li l-ħaddima tal-kumpanija jispiċċaw minn minna Illi kienet xil u jekk tilligwita tonna niġu sitwazzjoni illi it-trasporti għaf u l-ħaddim ma jispiċaw barra. Mistoqs jekk kellux il-ħsib li nazjonalizza trasport publiku, il-Ministru ta' Trasport wieġeb kellu jagħmel dan kien ifisser li l-kumpanija tfalli bil konsegwenzi li d-deċiżjoni bħal din iġib magħha. Imma inti kellek fuq il-mejda il-possibilità li tinnazzjonalizza il-trasport publiku? Jekk kienu jlikwidaw li ma konna mej Kod nispiċċa B'sitwazzjoni illi ma jkollix karozzi u l-ħaddiema jispiċċaw barra.